meta marint u lej emittex fil Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana unek dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qegħdin fi żmien tal-Għid, żmien sabiħ, żmien tal-Knisja, u llum qegħdin niċċelebraw t-tifkira tal-Papa San Piju V. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Manuel u l-familjari Gawċej u Kamilleri. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti għanqalt fil-Knisja tiegħek lill-Papa San Piju V biex iħares il-fidej u biex jaħseb u jħabbrek ħalli tingħata lilek qima aktar xierqa. Bit-talb tiegħu għatina li nissieħbu fil-misteri tiegħek fidi mħeġġa u mħabba ħajja. Bibna Ġesu Kristu siedna li hu Alla u mija kiex fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien waslu fl-Istra xi lut minn Antiokkja u minn Ikonju li rnexxielhom idawru n-nies għal magħhom. Qabdu jħarġu lil Pawlu u kaxkruh il-barra mill-belt għax ħasbuh mejjed. Imma xi dixxipli daru miegħu u hu qam fuq riġlejh u daħal il-belt. L-għada telaq ma' Barnaba u mar Derbi. Huma xandru l-Evanġelu f'dik il-belt u għamlu ħafna dixxipli. Fi triqthom lura għaddew mill-Istra, Ikonju u Antiokkja jagħmlu l-qalb lid-dixxipli u ħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi. Għaliex kif kienu jgħidulhom jeħtieġilna nbagħtu ħafna biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Għamlulhom ukoll presbiteri f'kull knisja u bit-talb is-sam ħallewhom f'idejn il-mulej li fih kienu emnu. Imbagħad għaddew minn Pissidja u ġew f'Panfilja. Wara li xandru l-kelma f'Perġe niżlu Attilja. Minn hemm marru bil-baħar lejn Antiokkja minn kienu bagħtuhom u rikmandawhom f'idejn il-grazzja t'Alla għax-xogħol li temmew. Meta waslu, laqgħu il-membri tal-Knisja u għadu jarfuhom dak kollu li Alla għamel magħhom u wrewhom kif fetaħ il-bib tal-fidi għall-pagani. Hemm għadu għal ftit żmien sewwa mad-dixxipli. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjaru ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha, is-seħħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu flimkien. Biex jarfu l-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġimil tas-saltna tiegħek. Saltnatek hija saltna żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek flimkien. Tifħir il-mulej ixandar fommi u jbierek kulħadd li sem qaddis tiegħu għal dejjem ta' dejjem flimkien. Inqumu bil-wifqa. Il-Messija jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena nħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwad wara lanqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-Missier, għax il-Missier huwa akbar minni. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ biex meta jseħħ temnu. Min issa nkellimkom iżjed fit-tul għax il-prinċep tad-dinja ġej. Kontra tiegħi xemm ma jista' jagħmel, iżda ħalli d-dinja taraf li jiena nħobb lill-Missier u li nagħmel kif ordnali l-Missier. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum tal-liturġija, imbagħad ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-Atti tal-Apostli, qegħdin fi żmien tal-Għid u qegħdin naqraw kif il-Knisja qiegħda tixteret. Huwa żmien ta' rebbija għall-Knisja, huwa żmien ta' evanġelizzazzjoni. Jekk tiftakru bdiet bil-persekuzzjoni ta' San Stefnu, l-insara xterdu u waslu it-twemmin nisrani f'kull fejn marru. Is-silta tal-lum turina diversi postijiet fejn waslet il-kelma talla. Naturalment ma nistennewx kollox b'nazzjetà. Ma nistennewx kollox plain sailing. Anke dakinhar kien hemm ħafna diffikultajiet kif rajna fis-silta tal-lum, il-Sawlu, il-San Pawl, isawtuh ħallew ħal-mewt. San Luqa qiegħed jippreżentana l-evanġelizzazzjoni f'ċirkej konċentriċi ngħidulhom. L-ewwel beda minn Ġerusalemm, imbagħad joħorġu ftit, imbagħad iċ-ċirku dejjem jikber. L-ewwel beda bil-Lut, imbagħad dawk simpatizzanti tal-Lut, imbagħad dawk simpatizzanti pagani, imbagħad il-pagani, ara ċ-ċirku dejjem jikber. Dik hija l-evanġelizzazzjoni, dejjem tikber, dejjem tikber. Tgħid illum qegħdin nesperimentaw din l-evanġelizzazzjoni jew x'aħna, jew kuntenti li aħna għandna l-fidu daqshekk. Kemm tkun ħaġa sabiħa li fit-talb tagħna nitolbu wkoll għall-evanġelizzazzjoni. Il-morda u l-anzjani joffru t-tbatija tagħhom, is-sagrifiċċju tagħhom għal din il-kawża biex il-kelma talla tkompli tixtered. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum hija parti mid-diskors ta' Ġesu tat-tluq ngħidulu. Ġesu qiegħed jitkellem lill-Apostli qabel ma jitlaq lejn is-sema. Jiena nħallilkom isliem, jgħid Ġesu. Tħallux qalbkom titħawwad, aqas titbeżza. Is-sliem ta' Ġesu jirbaħ il-konfużjoni u jirbaħ il-biża'. Ma tkomx għalfejn tibżgħu, jiena sejjer imma nerġa' niġi. U sejjer għand il-Missier, mhux fil-baħħ, ma nafx fejn. Sejjer għand il-Missier. Dan id-diskors qed iħejjina, it-tluq ta' Ġesu qed iħejjina għal miġġa tal-Ispiritu Santu. F'dawn il-ġranet issa nibdew nisimgħu dwar il-miġġa tal-Ispiritu Santu fil-Knisja, fuq id-dixxiepli, fuq l-Apostli. Ara, it-tluq ta' Ġesu hija preparazzjoni, hija tarġa. Ħanitkellmu fuq il-qaddis tal-lum. Llum qegħdin niċċelebraw il-Papa San Pio V. Dan twieled in-naħa ta' fuq tal-Italja, Alessandria.
meta kellu xi 15-il sena daħal mad-Dominikani. U tarġa wara l-oħra laħaq papa ta' 62 sena. Kien jismu Michele Ghisleri u ħal l-isem ta' Pio V. Dam 6 snin papa, imma dawk is-6 snin kienu ġenna tal-art, kienu barka talla f'6 snin. F'diversi oqsma. Per eżempju, biex insemmi ftit, fil-kamp katekistiku, poġġa fil-prattika regoli ta' Konċilju ta' Trentu, fil-kamp disċiplinari, ordna lill-isqof jibqa' fid-djoċesi u jagħmel iżjajja pastorali. Imbotta biex is-saċerdoti ikunu ċelibi. Imbotta biex is-sorijiet ikollhom il-klawsura. Kien barka talla. Beda għamel riforma fil-liturġija. Għamel messa ġdejt u l-liġi tal-Knisja ġdida. Brevja ġdejt. Għamel fis-seminarji daħħal l-istudju ta' San Tomas d'Aquino. Kien barka talla dan il-Papa f'6 snin ta' papat. Tajjeb, jibqa' magħruf għal żewġ affarijiet. Fl-1571 it-Torok attakkaw Lepanto. L-ewwel attakkaw Malta fl-1556 u mbagħad 65 imbagħad ftit snin wara attakkaw Lepanto. Kieku t-Torok dakinhar rebħu lil Malta, l-istorja tal-Ewropa kienet tinbidel kompletament. Wara li tilfu minn Malta, it-Torok reġgħu attakkaw Lepanto fl-1571. U hemmhekk ukoll l-insara rebħu. Jgħidu li l-Papa kien qiegħed jgħid ir-Rużarju ma' grupp ta' insara ġewwa Ruma u attribwixxa din ir-rebħa tal-insara mirakoluża għal Madonna. It-Torok kienu aktar qawwijin mill-forzi insara, ħaġa tal-iskantament għamriħ qawwi, kisser ix-xwieni tat-Torok u l-insara rebħu. U l-Papa qal il-Madonna u daħħal fil-litanija sultana ta' Rużarju Mqaddes. Ara, il-Papa Pio V. Aħna kif nidħlu? Dakinhar Malta kienet qed tinbena, il-belt qed tinbena u talbu lill-Papa għajnuna biex jibnu l-belt Valletta. U l-Papa għal bini tal-belt Valletta. Meta mmurru l-belt, kważi qudiem il-qorti naraw il-bust tal-Papa San Pio V, benefattur ta' pajjiżna. L-lum fil-Knisja hija tifkira fakultattiva ngħidula, mhux bil-fors niċċelebra. Pajjiżna hija tifkira obbligatorja, aħna obbligati niftakru f'dan il-Papa li kien benefattur ta' pajjiżna. Nitolbu dal-Papa Qaddejs biex iħenna għalina u jżomm idejh fuq pajjiżna. Nitolbu lil Alla missierna biex nilqgħu id-don tal-paċi ta' Ibnu Ġesu Kristu il-xoxt ħalli nistennew bil-fidi t-tieni miġġa tiegħu fil-waqt li ntennu. Mulej għati l-faraġ lill-Knisja tiegħek. Mulej għati l-faraġ lill-Knisja tiegħek. Għad-don tal-għaqda fl-imħabba fost daw kollha li jemmnu fi Kristu nitolbu. Mulej għati l-faraġ lill-Knisja tiegħek. Għal paċi vera fost il-bnedmejn li ma tinkisibx bl-isforz uman imma bit-talb nitolbu.
għal familji li jgħixu fit-tilwejn u l-firda, għal ġenituri li jirċievu nuqqas ta' mħabba minn uliedhom nitolbu. Għalina biex inħossu sens ta' solidarjetà fih dan il-poplu ta' Alla għal kull inizjattiva tajba li timbet fostna nitolbu. Tolbuk muli għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija, għatina li nozzu l-kelma tiegħek f'qalbna illum u nitolbu biex nkunu aħna wkoll evanġelizzaturi ma' dawk li niltaqgħu magħhom nitolbu. Ismana għall-irwieħ ta' Emanuel u l-familjari Gawċej u Kamilleri biex tinsaħħtijithom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbu għal missjonarji tagħna, nitolbu għal dawk li jevanġelizzaw, Mulej għatjom il-kuraġġ u għatjom il-faraġġ fid-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom aħna wkoll illum, għatjom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħu fil-ġisem, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal bżonnijiet ta' dawk li jduru bihom. Mulej ħenna għalina l-koll nitolbu. Bħalissa wkoll xi studenti minn tagħna qegħdin jagħmlu l-eżamijiet nitolbu għalihom biex ikollhom id-dawl tal-Ispiritu Santu ħalli jarfu li dan il-mument tal-eżamijiet huwa mument importanti għall futur ta' ħajjithom biex Alla jurihom ir-rieda tiegħu f'ħajjithom nitolbu. Mulej Alla tagħna, eħlisna mill-biża' u mit-taħwit tal-qalb ħalli ngħixu bħala wlied isliem għal qadi tal-Knisja tiegħek fid-dinja bi Kristus Siedna. Semmo friġ l-altar tijek, Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnatu. Kull barka ruħi ssib, fitma ta' mħabba slimu fidwa fuq ras iriġġib. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fit-tifkira tal-Papa San Piju Ħamsa. B'qalbna qawwija li bit-talb tiegħu neħilsu minn kull deni issa u għalli ġej. Bi Kristus Siedna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Għax biex timla bil-feħl il-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Piju Ħamsa, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-qelb bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħelsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda, Qaddis
qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fl-għoli ta' Smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' Smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Emanuel u l-familjari Gawċi u Kamilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħuta li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġużepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Papa San Piju Ħamsa, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'Smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġdid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna ħalina. Zomni dejjem fidel lejn il-mandamenti tiegħek, tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-dubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħlejja, jissid wis-sultan, rebi fuq il-mewt, qawmitu setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsaltan ħaj, L-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri lin-nisa il-post feqedwu. Nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsaltan ħaj, U bil-wifa bħala ringrazzjament wara qalbi ngħidu flimkien ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek kaħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek
infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, it-qalbina li għamilna iż-żomm ħajfina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ il-Papa San Piju V biex ingħata plaeda għal ġejt tal-Knisja tiegħek. Bi Kristus jiedna ħanejdu dawk it-tliet Avamarijiet li talbet Marija Santisma stess minn dan is-santwarju. Nofruhom wara ħtiġijiet tagħna wara ħtiġijiet ta' dawk li ħanitolbu għalihom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-murej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.